Friski fuq il-bankijiet tal-iskola għal sena skolastika ġdida, il-200 tifel u tifla u l-edukaturi tagħhom fl-iskola primarja tan-Nadur il-ġimgħa filgħodu kellhom żjara mhux tas-soltu unika u żgur li se jibqgħu jiftakruha għal omorhom. Evidentament eċċitati bil-bandiera tal-Unjoni Ewropea f'idejhom, it-tfal laqgħu fl-iskola lill-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen akkumpanjata mill-Prim Ministru Malti Roberta Bela. Ftit wara li dawn it-tnejn indirizzaw lill-midja fil-bitħa tal-iskola, One News tkellem ma' qatt ta' tfal li kollha kemm huma għallulna kemm jinsabu ferħanin bl-iskola l-ġdida. U kif tħossok li llum kellkom din żjara speċjali? Kellna żjara speċjali kienet sabiħa u skola ġiet vera sabiħa. Tisni excited ħafna għax din hija opportunità li kellek once in a lifetime. U kif tħossok issa għandek skola ġdida hawnhekk? Inħissni hekk proud li għandna skola ġdida u rridu nibżgħu għaliha wkoll. Sabiħa ħafna. U l-iskola ġdida x'tgħidilna fuqha? Ħafna tajba. Moderna u l-aqwa skola li hawn f'Għawdex u f'Malta. Inħossni li aħna laki li ġiet persuna tant importanti żżurna. U l-iskola ġdida xi tgħidli fuqha? L-iskola tagħna ilha ħafna żmien li bniet u ħafna tfal u kellha bżonn renovation qawwija. Sibnija modernizzata u għaġbitna ħafna. Il-proġett tal-iskola primarja tan-Nadur jinvolvi t-tisbieħ estensiv tal-binja storika b'investiment ta' 6.3 miljun euro u għalih fond taħt il-programm Next Generation EU permezz tal-pjan ta' rkupru u resiljenza ta' Malta. Minn barra t-tisbieħ komplet tal-iskola minn ġewwa u minn barra, il-proġett jinkludi d-disim il-ġdid tal-ispazji miftuħa u rikreattivi kif ukoll il-ħolqien ta' spazji ġodda għat-tagħlim ta' suġġetti ekstrakurrikulari fosthom dance studio, music room, literacy room, theater studio u klassijiet għall-arti. Fix-xogħlijiet li saru sara ċem fuq l-aċċessibilità fl-iskola u fil-binja ġew introdotti diversi miżuri favur l-effiċjenza fl-enerġija. Kif anke spjegat il-kap tal-iskola primarja tan-Nadur Mary Jane Camilleri, minkejja li l-proġett għadu mhux komplut fit-totalità tiegħu, l-istudenti xorta waħda daħlu għal sena skolastika ġdida fi klassijiet moderni u b'teknoloġija tal-ogħla livell. Vera, nħossuna grati ta' dan il-proġett li qed isir hawnhekk, għadu ongoing vera manna l-klassijiet kollha lesti, l-istudenti kulħadd qiegħed komdu bl-interactive whiteboards kollox ġdid, klassijiet rinnovati, kollox mill-qiegħ. U nħossuna wkoll li ħaġa importanti kienet li l-binja baqgħet hawn u ġiet ristrutturata, mhux telqet il-binja li fija preġju għax antika. Ta' min isemmi wkoll kif dan il-proġett jifforma parti minn investiment fl-infrastruttura edukattiva f'Għawdex li jlaħħaq l-24 miljun euro, dan hekk kif fil-qalba tal-Belt Victoria qed tinbena skola primarja ġdida b'investiment ta' 18 miljun euro oħra. Preżenti fiż-żjara kien hemm ukoll il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri, il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima u s-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Chris Bonnet.